Minn barra l-Prim-Ministru Lorenz Gondi għallaqa ta' task force kien hemm preżent il-Ministru ta' Trasport Austin Gatt, kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari Chris Said, uffiċjali tal-Arriva, iċ-Chairperson ta' Transport Malta, il-Kummissarju tal-Pulizija u l-Kap Mandant tal-Forzi Armati ta' Malta. Huwa mifhum li f'din il-laqgħa li damet għaddejja madwar siegħa ونص kienet diskussa anke l-problema ta' konġestjoni ta' traffiku. Id-deċiżjoni li waqqaf task force il-Prim Ministru ħadha mingħajr ma kkonsulta mal-grupp parlamentari tiegħu. It-task force qed titmexxa minn Lorenz Gonzi, l-istess Lorenz Gonzi li sentejn ilu kien wieħed hekk dwar ir-riforma fit-trasport pubbliku. Ejjew is-sena ddieħla nagħlquha r-riforma ta' trasport bil-għaqal b'sensittività. U allura ejjew nagħmluha di riforma. Nippruvaw naslu għal dak li hu raġonevoli, għal dak li hu ġust, għal dak li jagħmel sens. U allura nagħmluha r-riforma ta' trasport għal ħafna raġunijiet l-ewwel qabel kollox biex il-konsumatur tagħna intuħ dak li ħaqu, intuħ servizz tajjeb, intuħ is-servizz li jixraq. Sa dan it-tant nhar il-Ħamis il-General Workers Union se tkun qed tiltaqa' b'urġenza mad-diriġenti tal-Arriva biex tiddiskuti kwistjonijiet li għadhom pendenti u li qed jikkawżaw problemi għall-impjegati tal-kumpanija. L-Union wissiet lil Arriva li jekk ma jintlaħaqx ftehim ma jkollix għażl oħra li flit irreġistra til-wima industrijali u tieħu l-passi neċessarji biex tiddefendi l-membri tagħha.